Wara li f'jum mill-ħelsien daħal fis-seħħ avviż legali li ma jippermettix ġemat ta' aktar minn 3 persuni fil-pubbliku, 8 persuni tħarku wara li nqabdu jiksru dan l-obbligu. B'kollox dawn se jkunu qed iħallsu €800 bejniethom. Pulizija minn diversi sezzjonijiet fosthom tad-distrett, tal-K9 u tal-Kavallerija ħarġu fit-toroq Maltin biex iferxu il-ġemat. Fl-inħawi tal-Armier One News tkellem ma' Surġent Rodien Bartolo Hayden. Qalet li waqt dawn ir-rondi l-pulizija jaf jistaqsu in-nies juru il-karta tal-identità. F'din l-erja fejn qegħdin bħalissa jidher li s-sitwazzjoni hija kemm xejn kwieta bħala gruppi ta' nies li jinġabru għal kontrarju ta' ftit ġranet ilu, ġifieri jidher li l-avviż legali diġà qiegħda l-għodu beda n-nies bdew jobdu f'daw l-inħawi, però ovvjament għadna għaddejjin bl-ispezzjonijiet f'ħafna postijiet iktar madwar Malta, ġifieri għandna l-Kavallerija qegħdin l-Aħrax tal-Mellieħa, għandna sezzjoni tal-Klib qegħdin ta' Sliema, San Ġiljan, Witilajn, id-distretti kollha, ġifieri qegħdin ninforzaw kemm jista' jkun kull imkien. Tlajna wkoll sal-Aħrax tal-Mellieħa fejn sibna il-Pulizija tal-Kavallerija biżwiemel b'7 fuq il-karozzi illi għaddew minn din l-akkwata li s-soltu tkun miżawda bin-nies. Spikkat ukoll il-preżenza tal-Pulizija f'Taslima. Bħalissa ninsabu max-xatta ta' Sliema fejn il-Pulizija mis-sezzjoni tal-K9 qed iduru mat-toroq Slimiżi biex ixerdu ġemat ta' aktar minn 3 persuni. Jidher li l-avviż legali qed jilħaq lan tiegħu hekk kif it-toroq Maltin f'jum mill-ħelsien jum xemxi għall-aħħar baqgħu kwieti xorta waħda. Intant 6 persuni ġew immultati €3,000 kull wieħed wara li fl-aħħar 24 siegħa instabu li qed jiksru l-liġi tal-kwarantina obbligatorja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.